E che fu asal fit mimu lo west aġunta al program brillanti il violinista Samuel Kutajer ġidde kjera trebbiħta din l-edizzjoni. Kutajer rebaħ il-somma ta' 10.000 euro flimkien ma l-opportunità li doq orkestra barranija, grazzi għal fondi mill-Fondazzjoni Ewropea għall-Appoġġ tal-Kultura. Brillanti li xandar fuq l-Istazzjon One huwa program li ta' opportunità u spazju li mużiċisti lokali sabiex juru t-talenti tagħhom u jiġu ġudikati minn ġurija professjonali. Il-programm li beda jixxandar f'April li għadda attira mal-200 applikant li t-tantaw xortijom f'dil kompetizzjoni li għal dan l-istaġuni foka fuq il-mużika. Fl-edizzjoni li jmiss, il-programm se jdawwar l-attenzjoni tiegħu fuq is-sfin. Il-vjaġġ ta' Samuel tul dan il-programm wassal sabiex issa se jipparteċipa f'żewġ tours mal-Orkestra Ewropea taż-żgħażagħ. Fil-waqt li l-parteċipanti li ġew fit-tieni, it-tielet, ir-raba' u l-ħames post, jingħataw premju finanzjarju.